Wara li l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Feneka-Dami allega li l-kandidata Deborah Xkembri qiegħda tiffanga b'iktar minn ħalq wieħed hija għamlet libel fil-konfront tal-Viċi Kap Nazzjonalista. Il-kandidata Deborah Xkembri fi stqarrijiet ċaħdet dak kollu illi Beppe Feneka-Dami qal dwarha. Din l-allegazzjoni fil-konfront tagħha hija bbażata biss fuq il-fatt li Deborah Xkembri hija membru parlamentari u chairperson tal-Kumitat Parlamentari dwar l-Affarijiet Soċjali. Xkembri spjegati li l-funzjonijiet attribwiti lilha mill-Partit Nazzjonalista fl-album tal-istikers huma funzjonijiet fdati lilha mill-poplu u mhux mill-gvern għaliex hi membru parlamentari bis-saħħa ta' vot demokratiku. Brabta mal-istess kummenti u album għamel libel ukoll Mario Salerno, kunsillier f'San Pawl il-Baħar. Huwa ċaħad kategorikament li qatt tħallas tas-servizzi tiegħu bħala chairman tal-awtorità kompetenti tal-Organic Farming f'Malta. Jiddikjara wkoll li ma ġie nominat mill-gvern għall-ebda kariga pubblika oħra. Il-libel kien iffirmat mill-eks segretarju internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista John Bonello.